Aħna ma naqblux li ċentri tas-saħħa pubbliċi jiġu privatizzati, ċentri tas-saħħa tagħna għandhom infrastruttura illum infrastruttura umana bħala nies, bħala tobba, bħala nurses, bħala support workers, bħala allied healthcare professionals illi jagħmlu ħilithom kollha, illi jaħdmu jiena ngħid ħafna minnhom beyond dak li hum mistenni minnhom, u allura l-uniku titjib li għandhom bżonn iċ-ċentri tas-saħħa tagħna mhux investiment mill-privat, però huwa investiment tal-gvern illi jalloka aktar flus, aktar fondi biex isir ir-refurbishment u l-improvement f'dawn iċ-ċentri. Din is-sena l-gvern sfortunatament reġa' ma allokax biżejjed flus għal din il-funzjoni minn budget tista' tgħid fis-saħħa ta' aktar minn 400 miljun alloka biss €900,000 għat-titjib fiċ-ċentri tas-saħħa u jiena nħoss illi dan it-titjib ma jirriflettix l-importanza illi l-gvern jgħid illi qiegħed jagħti liċ-ċentri tas-saħħa tagħna. Iċ-ċentri tas-saħħa tagħna huma ċavetta biex innaqsu l-peace minn fuq l-Isptar Mater Dei u verament imbagħad l-Isptar Mater Dei ikun jista' ikun sptar illi jista' jilqa' l-kura akuta.